Fil-katakezi maħbubin tiegħi ser inkompli nitkellem magħkom u nirriflettu flimkien dwar it-tema ta' salvazzjoni. Hekk dal-aħħar ġimgħat qiegħed nitkellem ħafna dwarha għax hija tema li hija fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna f'kull perjodu tas-sena, f'kull perjodu tas-sena liturġika, kull żmien li aħna ngħaddi minnu, kull tiġdid tal-Knisja, kull missjoni tal-Knisja, kull ċelebrazzjoni tal-liturġija, tas-sagramenti, kull qari tal-Iskrittura, idur kollox madwar it-tema tas-salvazzjoni. U rajna bil-mod il-mod, ħalli nagħmel samri qasira ta' fejn wasanna f'din il-mixja, l-ewwel tlaqna x'inhuma s-sorsi tal-verità biex nitkellmu aħna dwar is-salvazzjoni tal-bniedem u rajna li huma l-awtorità li tiġi mill-kelma talla u mit-tradizzjoni qaddisa tal-Knisja. Imbagħad tlaqna l-mixja tagħna billi poġġejna il-ħarsa tagħna tas-sitwazzjoni kif inhi u rajna li huwa Alla li jrid jurina il-verità tas-sitwazzjoni bħal tabib illi jikxef il-ferita ħalli jara xemm. U rajna li meta Alla jikxef il-ferita tal-umanità, dak li jsib fiha hija l-umanità kollha tinsab f'dak li nsejħulu id-dnub. Imbagħad rajna kif id-dnub jimmanifesta lilu nnifsu fid-dnubiet differenti. U għamilna mixja twila ma' San Pawl biex rajna lista ta' dawn id-dnubiet. Rajna wkoll kif iktar ma jersaq iż-żmien tat-tieni miġja ta' Ġesu, id-dnub iktar se jerfa' rasu fis-soċjetà tagħna. Rajna wkoll kif il-qalb hija t-tron ta' dnub, id-dnub joħroġ mill-qalb il-bniedem. Rajna wkoll daqsxejn fit-tul u fil-fond x'inhu id-dnub. Imbagħad tkellimna wkoll dwar x'kienu il-konsegwenzi tad-dnub. Wara dan kollu allura issa l-ewwel parti li kienet titlaq mis-sitwazzjoni konkreta tad-dnub tal-bniedem tal-umanità, rajna Alla kif iwieġeb għaliha. U rajna li l-inizjattiva hija kollha kemmi ta' Alla. Quddiem din is-sitwazzjoni tad-dnub l-inizjattiva huwa Alla li jieħu l-inizjattiva. U rajniha illi din issib il-quċċata tagħha fil-persuna ta' Kristu. Illi l-missier jibatu f'nofsna bħala l-uniku salvatur tagħna. Rajna kif Ġesu isalvana permezz tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Rajna kif permezz tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin Ġesu ineħħi id-dnub, jaħfer id-dnub. U din biex ngħidu hekk hija sa fejn wasanna. Allura rajna li s-salvazzjoni hija il-maħfra tad-dnub, però mhux biss. Illum ħanieħdu in-naħa l-oħra tal-munita. Is-salvazzjoni mhijiex biss Alla li jaħfer id-dnubiet tagħna, imma fil-ħnina u l-maħabba tiegħu Alla jmur lilin. Alla jirrestawra il-bniedem. Jagħtih mhux biss jaħfirlu dnubietu, imma jagħtih lura id-dinjità oriġinali illi kellu. L-umanità bil-passjoni il-mewt il-qawmin ta' Kristu, il-missier mhux biss jaħfer l-umanità ineħħi d-dnub, imma rrid anke l-umanità iġeddidha mill-ġdid u jagħtiha lura id-dinjità tagħha. Fil-parabola tal-missier li juri daqshekk ħniena mal-liben iż-żgħir illi jitlaq dar il-missier jiġi lura, kif jagħtina sal-Luqa fil-kapitlu 15, ninnutaw illi liben iż-żgħir meta jiġi lura li l-missier jgħidlu biżżejjed għalija li nkun għaddejtek. Għaxek ftakar kemm għaddejja lavranti f'dar missieri għandhom xieklu biex jabgħu jinqiegħed hawnhekk. Imma l-missier ma laqgħux lura bħala għaddej. Imma laqgħu lura bħala ibnu ta' id-dinjità li kellu qabel, dinjità li hija mfissra floti tal-libsa, taċ-ċurkett u tal-qorq. Jerġa' ilibsu, jerġa' iżejnu bid-dinjità li kellu.
U San Pawl eżistijaj b'mod simili jgħidilna vers partikolari u sabiħ ħafna. It-Tinitra l-Korintin, kapitlu 5, vers 17. Jgħidilnek, meta wieħed jingħaqad ma' Kristu isir ħolqien ġdid. U din hija xi ħaġa eżisti li nixtieq nenfasizza ħafna. Is-salvazzjoni mhijiex biss li Alla jaqlana mid-dnub, li Alla jaħfer id-dnub, mela jaqlana mid-dnub jaħfer id-dnub fil-ħajja tagħna kemm bħala umanità, kemm bħala individwi. Imma s-salvazzjoni eżisti hija wkoll li Alla lilna irid jagħmilna nies ġodda. U din hija xi ħaġa li hekk jiena nħoss illi xi drabi neħlu fiha, naħbu bintijaj. Xi drabi jekk fl-esperjenza qed ngħid konkreta tal-ħajja ta' kuljum, tal-mixja tal-ħajja tagħna fl-ispirtu, tal-mixja tagħna bħala nsara li qegħdin nimxu wara Ġesu, etc. Xi drabi jekk meta fuq livell personali, eżistenzjali, nkunu f'xi sitwazzjoni li hekk verament tkun ħażina ta' dnub u il-mulej jmissek bil-kelma tiegħu, jmissek b'laqgħa ta' talb, jmissek bil-programm fuq ir-radju, television, fl-internet, jmissek b'kelma li qallek ħabiba, kelma li qrajt mill-Bibbja, ktib li qrajt, b'xi mod il-mulej jolqtok, jibdel il-ħajja tiegħek, tibda tinqala minn dak id-dnub, minn dik ir-realtà illi inti tkun dħalt fiha. Imbagħad jiġri li tibda timxi imma donnok teħel. Isek sakemm minn lajd biss mill-ħażen u waqaf temm. Imma ma ssirx persuna ġdida. Issir persuna irtukjata. Jina biex niċċajta minnu nis li seguni fil-predikazzjoni u direzzjoni, etc. Idrom, Ġesu mux fejxil irrit jamlinna. Meta tmur fejxil, insomma, jirranġawk minn barra, imma l-affarijiet irġu jiġu. Għaliex hemmhekk ikunu għadhom. Issa l-inna Ġesu mux jirtukjana xi ftit mill-ħażen irid. Imma Ġesu jrid jaqret il-ħażen, jaqla l-ħażen mill-profond tal-qalb tagħna. Ġesu mhux jirtukjana, konna nagħmlu l-ħażin u qafna nagħmluhu nifqu hemm, li jrid jitrasformana f'persuni ġodda. Persuna li ma ġdid, ġifieri ġdid, ma tintarafx għalli kont qabel. Il-qaddisin huma l-persuni li ħallu l-Ispirtu Santu jagħmilhom nies ġodda. U jiena nixtieq nistaqsik lilek li qed tismani bħalissa. Inti trid li Alla jagħmlek persuna ġdida. Jew kuntent illi 20 sena ilu kellek esperjenza tal-magħmudija fl-ispirtu. 25 sena ilu ntqajt mal-mulej, 30 sena ilu bdejt il-katakezi. 10 snin ilu għamilt il-konsagrazzjoni tiegħek il-Madonna. Hekk mument qawwija li mxejt imma weħilt. Ma dikx issir, ma dikx tħalli l-Ispirtu ta' Alla jitrasformak f'persuna ġdida. U t-tentazzjoni tagħna tkun illi nibdew inqablu lil nfusna ma' nies illi forsi għadhom ma ċċettawx il-Ġesu fejn fien. Ħdej min ma jmurx il-quddis xejn li tmur il-quddis il-ħadd tagħmel ħafna. Ħdej min jidajjen ħin kollu billi xi kuntanti jew xi waħda tħossok li qed tagħmel xejn ħażin. Ħdej min qatt ma jagħmel karità li tagħmel karità darba fis-sena tħossok li qed tagħmel ħafna. Imma hemmhekk aħna nqabblu lil nfusna ma' persuni mhux ma' dak li Alla jrid minna. Mhux mal-persuna ġdida li Alla jrid jagħmlek. U dina qed ngħidha b'insistenza kbira lix nerġa' ngħid ħafna drabi għanna l-idea illi u hija issa ma noqgħodx nisseġera, ma noqgħodx nifissa, ma noqgħodx ma nafxiex. Alla fissat li għamlek persuna ġdida lilek u jekk int tajt qalbek fil-mixja tiegħek li Alla jista' jagħmlek persuna ġdida, illum għandi news għalik, Alla ma qatax qalbu. Jekk int tajt qalbek, Alla ma qatax qalbu minnek li mhux biss jaqilek mid-dnub
imma jagħmlek persuna ġdida. Ħana tiftit eżempji anka biex tifmu fil-konkret dak li irrid ngħid u biex nifmu hekk il-qawwa tas-salvazzjoni sieħa li Alla jrid jagħmel fina. Per eżempju, hawn min jirraġuna u jgħidlek Fader jiena ma nidajx, jiena ma noboġġ, jiena ma nisraqx, jien ma naqlibx il-mara. Tajjeb. Imma daqshekk ma sirx persuna ġdida. Billi ma tagħmilx dak il-ħażen, ma sirx il-persuna ġdida li Alla jridek. Jiġifieri int mhux li ma tidajx li tfaħħar l-Alla li għodt. Il-persuna ġdida issir persuna li tfaħħar l-Alla. Inti jista' kulli ma tidajx, imma inti f'qalbek min naħa l-oħra laqas m'għandek it-tifħir għall-Alla, għandek il-gar għal-Alla, mhux li tgor ma' Alla ta' ma li tgor għal-Alla. F'qalbek m'hemmx il-gratitudni lejn Alla, allura anke jekk ma tidajx, taħsibx li inti qed tagħmel mistejt tisma' bidejk ta' sir xi qaddis fuq l-art. Mhux li ma tidajx li int persuna lil mulej tfaħru. Dak li għamlek persuna ġdida, laqqas persuna neutrali, persuna birda, la nidaj u laqqas infaħħar il-mulej, ma xejn neutrali. Illum il-ġurnata, jekk aħna neutrali, nħossuna li aħna tajbin ħafna. Ġifri, ma minn hekk jiraġunalek, ma nidajx, ma nisraqx, ma naqtolx, ma mhux quddis laqqas ta' però ma nagħmilx jgħidulek ma nagħmilx ħsara l-approċċ ta' minn naħa l-oħra Fader lanqas ta'. Hekk nistgħu inħossuna li nistgħu niġġustifikaw li ma nidajx, ma nisraqx, ma naqtolx, ma naqlibx il-mara, imma quddis ma mmurx, imma laqqas nagħmel ħsara l-ħadd. Issa taf x'in ġustifikata. Sorry. Qed tgħix illużjoni, qed tgħix gidba. Min għalik qed tgħix ħajja tajba. Min għalik qed tgħix is-salvazzjoni ta' Ġesu, żbaljata. Għax Kristu mhux biss jaqlana bid-dnub, allura li tgħid li mhix qed tagħmel xejn ħażin, ma jfissirx li qed tgħix ħajja salva. Imma li qed tiġi trasformat f'persuna ġdida. Eżisti. Hemmhekk mhux li ma tidajx. Xi nies oħrajn jgħidulek imma jiena ma noboġġ. Proset ma toboġġ. Ma jagħmlikx il-persuna ġdida li Alla jridek ta' għax Ġesu ma qallinx biex ma nobodux, Ġesu qallna biex inħobbu. Jiġifieri li inti tgħid jien ma noboġġ, ma jfisser xejn ħej. Min irid jimxi wara Ġesu bis-serjetà mhix li ma toboġġ, li tħobb. Li tħobb. Ġesu jgħidilna u l-persuna ġdida li tgħix il-Vanġelu mhijiex il-persuna li ma tagħmilx il-ħażen, il-persuna li tagħmel it-tajjeb, li tagħmel il-qaddis, li tagħmel dak li Alla jrid minna. Imma xi drabi aħna inqbadna f'dawn l-argumenti, jew ħaddieħor idaħħalhomna f'moħħna, jew biex nissodisfaw lilna nfusna biex ma nagħmlux dak l-effert, ma nimxux il-qudiem. Però eżisti araw xi jiġri, ma nsirux persuna ġdida. Inti daħħala frasek illi biex timxi wara Ġesu tgħix is-salvazzjoni li Ġesu jixtieq jagħtik. Mhux li ma tagħmilx il-ħażin, dik ukoll ċertament. Ma li ssir persuna ġdida. Issa il-persuna ġdida jekk tridu profil tal-persuna ġdida li Alla jrid jagħmilna bis-salvazzjoni li jagħtina ġifieri bil-grazzja tiegħu bil-qawwa tas-salib tiegħu. Naraw taqdim bis-sagramenti tal-Knisja, eċetera. Il-profil tal-persuna ġdida hija il-persuna tal-beatitudnijiet. Dak li jagħtina l-Evanġelista Mattew il-5 kapitlu l-ewwel 12 vers. Il-persuna ġdida tibda billi tkun il-persuna f'ira fl-ispirtu. Il-persuna li hija umli, il-persuna li tiddependi minn Alla. Mela mhux il-persuna li ma tidajx, għax aħna l-Maltin weħinna ma dan, ma inti tiddependi minn Alla. Inti fqir f'qalbek, il-qalb tiegħek tħoss il-bżonn tal-Alla, mhux li ma toffendix l-Alla, ma tħoss il-bżonn tiegħu, tiddependi minnu f'kull ma tagħmel, insiru nies ġodda, jiġifieri insiru nies niddependu minn Alla. Il-persuna ġdida
hija il-persuna li titnikket quddiem il-ħażen tad-dinja u tistenna l-faraġġ ta' Alla. Mhix il-persuna li hija indifferenti mill-ħażen tad-dinja, inti tista' tgħid imma jiena mhux qed nikkawża l-gwerer, jiena mhux qed nikkawża l-inġustizzi, jiena mhux qed nikkawża l-ħażen, imma qalbek tweġġa' quddiem il-ħażen li tara. Qalbek titnikket li tara nies il-bot minn Alla li jistgħu jitilfu ruħhom fl-infern. Qalbek titnikket li tara n-nies joħduha kontra Alla l-imbirek. Jew inti tirraġuna illi kulħadd fil-libertà tiegħu, kulħadd jagħmel li jrid huwa, jiena ma nindaħħal lil ħadd, dak mhux il-persuna ġdida tal-Vanġelu. Il-persuna tal-Vanġelu ma tirraġunax hekk. Il-persuna ġdida titnikket, tħoss, tweġġa'. Ħin li nikta għalilna Ġesu. Ġesu għalilna ħnin ta' qalbu mħelwa. Il-persuna ġdida issir tixbaħ il-Ġesu. Għax Ġesu għalilna jien ta' qalb ħelwa u umli. Mela mhux illi inti ma sempliċement ma tkunx superf, sempliċement ma tkun żor, ma int ħelu. Hemm ħluwa fil-qalb tiegħek, il-ħluwa mhux toqgħod tgħid sugary words ta' hekk kliem ħelu u ma nafxiex. Hekk ma li mill-qalb tiegħek inti manswet, hekk mill-qalb tiegħek inti ġwejjed fil-qalb tiegħek, hekk inti anke quddiem il-ħażen li jsirlek twiġġeb għalih bit-tajjeb. Twiġġeb għalih bit-tajjeb, mhux laqas li toqgħod newtrali li tirbaħ il-ħażin bit-tajjeb, dak jiġifieri issir persuna ġdida. Ħin dawk li ma bil-ġuħulaġġ għall-ġustizzja għalilna Ġesu, il-persuna ġdida. L-ewwel ġustizzja li kollha ċalija fit-termini tal-Bibja hija l-qdusija. Alla biss huwa ġust, ġustizzja l-qdusija. Li tixtieq issir qattis. Mhux u hija basta ma nagħmel ħsara l ħadd taf x'inti. Qattis. Bnidem ta' Alla. Ġesu lilna salvana mhux biss biex jeħlisna mid-dnub, iridna qaddisin. Qaddisin. Ġwani Pawlu t-tieni, il-Papa kien qal darba minnu meta fil-bidu fir-rit tal-Mamudija ħana nistaqsu l-min ħajjitammet xi titlob mill-Knisja u hu jew il-pariniti u l-ġenituri fis-ismu jgħidu il-Mamudija f'kelma waħda qed jgħid irrid insir qaddis. Irrid il-qdusija. Inta għandek għaġġ li ssir qaddis mhux li ma tagħmelx il-ħażen. Li tkun bniedem immexxi mill-Ispirtu ta' Alla. Dawn huma n-nies ġodda. L-uli ta' Alla jgħidilna San Pawlu huma immexxija mill-Ispirtu, mhux mill-idea tajbin tagħhom, mill-Ispirtu ta' Alla. Ħin dawk li ħennu għalilna Ġesu, il-bniedem ġdid isir il-bniedem ta' ħniena. Bniedem li l-ħniena jurija, il-ħniena mhix jitħoss f'qalbek, il-ħniena hija x'tagħmel, il-ħniena hija ħaġa konkreta fil-kelma ta' Alla. Il-kompassjoni hija dik li tħoss fil-qalb tiegħek, tħossok dbati ma' min itibati, ma' l-ħniena hija xi ħaġa li inti tagħmel fil-veru sens tal-kelma. Għalhekk l-opri tal-ħniena huma affarijiet li aħna nagħmlu. Issa aħna jista' jkun li ħut minna indifferenti, jiena qed inżomm il-ħadd fqir, imma insomma ma ngħix il-fuqra lanqas. Allura int qed issir bniedem ġdid jew le? Ma nitqux bina nfusna eżisti. Li tgħid li jiena ma nagħmel ħsara l ħadd, imma min ċetturi ħniena ma' ħadd, allura inti m'intix qed issir bniedem ġdid. Qed issir il-bniedem bieret u Ġesu nafu xejn fil-Apokalissi mhux li kont kisaħ jew sħun imma li inti bieret jiena nobsqok. Ħin dawk li huma safja f'qalbhom, qalbek hija safja qed issir bniedem safi fil-qalb tiegħek. Qalb safja biss tara l-Alla, ġifieri f'qalbek int tixtieq lill-Alla li tagħmlu b'intenzjoni retta, li tagħmlu għall-glorja tal-Alla. Jew għalik innifsek biex tidher int. X'qed tfittex? Qed tfittex il-Alla jew lilek innifsek f'dak li inti tagħmel. Il-Mulej jridna nies ġodda. Nies li l-egoiżmu il-jien tagħna maħbubin tiegħi dejjem imut ġewwa fija. Għalhekk Pawlu jgħid
issa labt ma' Kristu. Mhux jien ngħix, imma Kristu jgħix fija. Għalhekk Pawlu x'inki mewħu jgħidilna fir-Rumani bil-qawwa tal-Ispirtu mewtu l-mejjed tal-ġisem. Ħenni dak huma persegwitati għalilna Ġesu, il-persuna ġdida li timxi wara l-mulej, il-persuna tissir qaddisa, il-persuna tgħix is-salvazzjoni tu full, ħad tkun ippersegwitata fuq din id-dinja. Għalli Ġesu għalilna, jekk għamlu hekk lili għamlu hekk lilkom, jekk ippersegwitaw lili persegwitaw lilkom. Ġesu jgħidilna, ħin dak huma persegwitati mħabba sewwa x'tagħhom hija s-salda l-ismawiet. Jekk jiena jista' jkun illi jiena niftaħar li ma nagħmelx il-ħażen, imma mbagħad jiena ma nxantarx il-verità lanqas. Siket. Fuq ix-xogħol ma nagħmel xejn ħażin, imma nara l-inġustizzja għaddejjin u nara ħalqi. Int m'intix bniedem ġdid ta'? M'intix bniedem ġdid meta tagħmel hekk? Ma nitqux bina nfusna maħbubin tiegħi. Li tiftaħar li mhux int qed tikkawża l-inġustizzja, imma taf biha u tħalli għaddejja. Kemm naħsbu li aħna ħjar milli aħna xi drabi. Kemm nibżgħu naraw il-verità. Uħud minna kemm aħna ingannajna lilna nfusna saħansitra. Niskużaw lilna nfusna b'mod ħafif wisq. Għax ma nqablux lilna nfusna mal-Vanġelu. Ma ridux insiru n-nies ġodda. Sempliċiment kif nifhmu aħna. Eżis tiegħi. Biex timxi wara Ġesu fil-verità, biex jissir qaddis, biex jissir dil-persuna ġdida, biex il-frott tas-salvazzjoni. Jaħalli dan kollu fina eżis tiegħi. Irridu ngħixu s-sewwa, ngħixu l-kelma t'Alla. Nġu persegwitati. Perseguitati xi drabi minn ġewwa, anka fil-Knisja. Fl-istess komunità, fl-istess wiċċ tiegħek, fl-istess għaqda ta' talb tiegħek. Perseguitati minn barra, mid-dinja, minn ma jemminx, minn minnu fundamentalista. Persekuzzjoni tfini li għandna anka fil-liġijiet, anka ta' pajjiżna llum il-ġurnata sisti. Meta b'mod fin jista' jkun hemm persekuzzjoni fina kontra l-valuri u twemmin insara. Eżisti. Dik ir-realtà li aħna qegħdin ngħixu fiha. U xi drabi nibżgħu ngħidu l-affarijiet kif inhuma. Imma biex insiru bnedmin ġodda, aħna l-min se nobdu. Aħna qegħdin f'sitwazzjonijiet li biex inkunu nies ġodda bħala ansara, ikkonna nagħmlu dak li qalu l-apostli fil-bidu tal-Knisja, jeħtieġ nobdu aktar l-Alla mill-bniedem. Aħna qegħdin ngħixu f'ċirkustanza li biex tgħix is-salvazzjoni li Ġesu rid jagħtik jagħmlek persuna ġdida, jista' jkun li inti ħad tiġi f'ċirkustanzi li jkollok tirrifjuta dak li s-soċjetà, dak li liġijiet, dak li awtoritajiet jitolbuk tagħmel. Għax imur kontra l-kuxjenza tiegħek, għax imur kontra t-talim ta' Knisja, għax imur kontra dak li Alla jrid mill-bniedem fl-aħħar mill-aħħar. U din hija persekuzzjoni eżisti. Illi min irid jgħix ħajja ġdida, mhux ħajja mraqma, siqlem u siqlaw, ħajja ġdida. Illum ikkonna naffrontawha. Illum l-insara tal-lum jekk mhumiex lesti jkunu martri, in-nisrani llum jekk mhux lesti jkun nisrani ippersegwitat u xi drabi b'mod fin, ħbib tiegħi. Ma nsirux nies ġodda. U aħna qegħdin ngħixu f'kultura mhux speċjali Knisja f'Malta, bi-Knisja qed ngħid li m'għamdin f'Malta, fejn qed nagħmlu ħafna kompromessi. Ħafna kompromessi eżisti. Immorru nitqarbnu, nidru fil-qudies, imbagħad fejna fin nieħdu deċiżjonijiet f'sitwazzjonijiet li jkollna responsabilità li jkunu bil-maqlub ta' dak li aħna nemmnu, ta' dak li Knisja tgħallem. U mbagħad immorru nitqarbnu u nidru hemm l-ewwel nies f'ritratti u f'rivisti u fil-ġurnali. Ma eżisti taħwit sieħ. Kompromessi bla doċċ. Maħbubin tiegħi. Hekk qed innejxu tip ta' Kristjaneżmu fejn kawlata ta' kollox. Tmur il-qudies tistqar mod, titlob mod, tmur fl-arena soċjali mbagħad u titkellem bil-maqlub u tagħmel ruħek bil-maqlub. Basta mmur il-qudies, basta nidru. Eżisti. Għax ma rridux inkunu persegwitati. Nies imraqqin. Mhux ma rridux inkunu nies ġodda.
li naġixxu b'mod ġdid skont is-salvazzjoni li qed jagħtina, skont dak li Alla jrid mill-bniedem. Għandna bżonn ħafna nirriflettu eżisti għax ma nafux fiex aħna deħlin, jew fiex diġà tħanna u b'mod fin qed insibu ruħna komdi u drajna ċerta stili kif qegħdin ngħixu, kif qegħdin nagħmlu, mhux qed ngħid għal min ma jemminx, għal min jgħid li jemmen qed nitkellem. Nibqgħu mmorru l-quddies u mbagħad ngħixu valuri bil-maqlub ta' Kristu. Nipritkawhom, nilleġiżlawhom, ngħixuhom, nippromovuhom, nħeġġu l-ħadd wara għalihom bil-maqlub eżisti. Naħsbu li tista' tibqa' temmen u tqer u titqarben u fl-istessin inti favur l-abort, fl-istessin inti favur id-divorzju, fl-istessin inti favur l-eutanasja, fl-istessin inti favur żwieġ mhux kif iridu Alla. U fl-istess ħin illi tippromovi dan kollu, fl-istess ħin inti titqarben u tidher fil-pubbliku għal qudiesa u frontliners u nippromovu kollox. Eżisti din. Da mhux dak li jrid minna l-mulej. Mhux dan titlob minna l-kelma tal-Alla. Aħna msejħli nkunu nies ġodda, aħna qegħdin ngħixu f'kultura eżisti, kultura nisranija ambigwa ħafna f'pajjiżna, ambigwa ħafna. Fejn inħaltu kollox daqqa. Kollox daqqa, irridu nintoġbu mal-Alla u max-xetan u mal-bnedmin fl-istess ħin. Irridu nirrealizzaw li l-mulej irid bidla u bidla radikali ta' fil-ħajja tagħna. Jalla eżisti nirriflettu, ħudu li qed nidilkom b'serjetà kbira, maħbubin tiegħi, b'serjetà kbira. Xi drabi nonqsu ma jkunniex il-kuraġġ ngħidu l-affarijiet kif huma. Xi drabi nippruvaw nintoġbu, nippruvaw ma niksruha ma' ħadd, nippruvaw li ħadd ma jieħu għalih u timxi bl-ingwanti ma' kulħadd u l-verità qatt ma ngħiduha. Il-kelma tal-Alla mhix hekk. U li jgħidilna l-verità b'ħafna mħabba u b'ħafna ħniena għax irid il-ġittana, għax irid ifejjaqna, għax irid isalvana, għax irid jagħmilna bnedmin ġodda sbieħ. Nerġu nieħdu iġbija sabiħa oriġinali għat-tisa ta' Alla li aħna ġejna magħluqa għaliha. Jalla sistijaj, hekk inħallu l-mulej imexxina f'din it-triq ta' tant imħabba, ta' tant fejqan, ta' tant dusija li jrid joffrilna.